Per eżempju, għan rakkontalek storja mhix ħafna li ġrat, kien naħseb kien is-sena, kien xi ftit wara l-millenju, wara l-sena 2000, jew l-2001 jew l-2002. Kont qiegħed ġo post buġibba u ltqajt ma' dan ir-raġel li kien ħabib ta' missieri u kien qed jirrakkontali kemm għandu dwejja kbar u nkwiet kbir bit-tifel tiegħu wieħed minn uliedu. Bit-tifel tiegħu l-kbir, għalli t-tifel tiegħi jibni l-kbir għalli rovina familja, għalli spiċċat telqitu l-mara bit-tlet tfal, għalli għandu l-problema l-vizzju tal-lob u l-vizzju tax-xorb. Għalli u lilu u l-ommu qed teqridna din u jiena speċi qatt nisimgħu jirrakkontali għax ħassejt ħafna li għax dawn huma kienu familja vera maquda, vera familja u l-tifel tiegħu l-kbir nafu, ġifieri nafu sew, għax meta konna iżgħar il-papa tiegħi u dan raġel li kienu jaħdmu flimkien konna nkunu spiss bħala familji flimkien, ħbieb u għadda żmien, għadda xi xahar jew 3 xhur minn jum xi ħaġa kien u kont il-Belt Triq Repubblika dieħel biex niltaqa' ma' ħbib tiegħi u naħbad eżatti ma' dan it-tifel ta' dan raġel. U waqaf ikellimni għaw John kif intu da kien jaħdem il-bank, kien spiċċa billa xogħol qed jgħidli u waqaf tinkellmu insomma qed ikellimni għatlu smatlu għatlu x'int tagħmel bħajtek man. Għatlu għaliex ħajtek kissir tajek għatlu familja ħelu għandek il-mara 3 tfal. M'intix tfittax għajnuna għall-alkohol, m'intix tfittax għajnuna għall-lob, il-rofinajt kollox isma' minni. Għada għalli ntfejtaf. Għatlu ħanajlek, jien il-tqajt ma' missierek xi xarajn ilu, mela għatlu taf kif kissirtom l-ommu kull missierek. Għatlu ma jixirqilhomx dawn l-affarijiet, għalli fejn tqajt ma' missieri. Għatlu tqajt ma' missieri, buġibba. Għalli ġan xintajt, għalli missieri ilu mejjed sentejta. Anki nejnu r-rakunta, jerġa' għax din hija li l-tqajt ma' dar raġel jienu kellimni u għalli fuq ibnu huwa fatt reali żgur, mhux forsi. Issa jekk kien xmejjed jew le, jien ma nafx. Imma dak kellimtu. U dak kellimni. U rajtu fl-istat reali ta' bniedem, ġifieri. Ma missejtux, ma kontx nafekkux jinnaf siħtru jew le da, imma dan huwa fatt. Di qatt ma rakkontaj dan l-istorja, qatt narrakkontah għal wiċċek. Għax ma ħobbx nirrakkontah dawn l-affarijiet. Interessanti, ma ħafna interessanti din, ħafna. Interessanti immens. Ħafna. Ma nafx, jien naf darba kelli meta kont żgħir missieri kien ħadni miegħu ġo dar biex jara lil xi ħadd li kien għadu kif miet. U kont żgħir ħafna. U niftakar il-daħla ta' id-dar minn fejn tidħol u niftakar ukoll anke l-post fejn kien qiegħed minn dud dan il-katavru. Kien xi ħadd li miet b'xi marda. U dak kien kont żgħir. Baqgħet impressjonata ġifieri. Biebaġu moħħi. U għadda żmien. Kbirt sew, kelli kien ġa kelli t-tifla, kelli 40-45 sena. U kont għaddej minn qudiem din id-dar u ftakart. Hawnhekk darba ġejt ma' missieri jiena. U waqaft qudiem d-dar ipparkjajt u nżilt. U kif ġejt mal-bib, d-dar kienet miftuħa, nies deħlin u ħirġin. Għattaw xaw jien, għamluha speċi ta' kienet isa dar ta' xi business ta' xi ħaġa. U għattilhom hawnhekk kien joqgħod xi ħadd xi darba speċi ta' qalu li aħna dejjem l-familja tagħna din id-dar. Ta' mhux darba meta kont żgħir mal-papa tiegħi kont ġejt nara wieħed kien jismu Salvu. U kont ġejt nara hawnhekk għax kien miet. Qalu li kien miet. Għattilhom, kont ġejt nara kien miet. Qalu le, sta' Salvu ma miex ta' Salvu għadu ħaj, jgħad veru fil-wieġġer imma għadu ħaj.
Tibda tgħid ma Jisu Mandela effect. min jgħidlek deja vu, min jgħidlek. M'hemm spjegazzjoni għalihom, il-fatt jibqa' fatt li jkunu ġraw. Kellek xi esperjenza tal-paranormali jew xi ħaġa inspjegabbli jew inkella UFOs? Tixtieq taqsama magħna? Jekk iwa, ikkuntattjana fuq daw il-links li ħantukom.